Jeħtieġ mudell ekonomiku li jħares lejn il-ġid uman, li jimbotta l-interessi mhux tal-flus imma tal-kwalità tal-ħajja tal-familji Maltin u Għawġin. Dan intqal waqt konferenza organizzata l-4 filgħodu mill-Anti-Poverty Forum fejn fost oħrajn il-Professur Mari Brigulio saħqet dwar il-ħtieġa essenzjali li nassiguraw kwalità fil-ħajja tal-familji Maltin u Għawġin, mod partikolari fejn jidħol il-ħin liberu. Hija spjegat li f'pajjiżna hemm bżonn ta' bilanċ serju bejn ix-xogħol u l-ħajja personali. Brigulio saħqet li l-Gvern għandu jiffoka fuq l-interazzjoni soċjali li jaħdem u jinvesti favur il-kuntentizza fost l-oħrajn bil-politiku jixtar l-istrateġija. NetNews tkellem mal-Professur Mari Brigulio fejn staqsejnija dwar il-bilanċ bejn il-ħtieġa tal-flus biex tgħixx familja u l-ħin liberu. Meta inti tkun qed tiġġieled biex tlaħħaq mal-ħajja, il-flus huma importanti immens u jagħtuk iċ-ċavetta biex inti tkun tista' tkun komdu. Però wara ċertu ammont ta' dħul, il-flus jibdew jituk inqas u jneħħulek mill-aspetti l-oħrajn tal-ħajja li jistgħu jituk iktar kuntentizza. Inkluż l-aspett tal-ħajja fejn inti tistrieħ, fejn inti tkun mal-familja, fejn inti tkun qed tagħmel l-arti, fejn inti tkun fl-ambjent. Dawn huma elementi li jserħu l-bniedem u xi kultant u wara ċertu ammont ta' flus ħajtuk iktar mill-flus. Hija tkellmet dwar il-mira li f'pajjiżna jiżdiedu l-pagi u l-appell għal aktar investiment fis-saħħa mentali u s-saħħa fiżika, bħal pereżempju sussidju fuq il-ħxejjex u ikel san jew saħansitra inqas sigħat ta' xogħol. Ma dan l-istazzjoni spjegat kif partit fil-Gvern għandu jwarrab l-interessi partiġani u jpoġġi fuq quddiem dawk tal-ġid u l-benesseri tal-familji. Mhuwiex il-bot iż-żmien meta il-vot ħajjiġi minn titjib fil-kwalità tal-ħajja, nemmen ukoll li huwa rwol tal-Gvern illi jeduka lill-poplu, jżid l-aspirazzjoni tal-poplu lejn kwalità ta' ħajja aħjar. U allura ġela darba l-poplu ikun qed jitlob kwalità ta' ħajja aħjar, ikun hemm id-domanda l-kwalità ta' ħajja aħjar, meta l-Gvern iforni dik il-kwalità ta' ħajja aħjar ikun qed ukoll jiġbed il-voti mhux biss billi jżid il-flus fil-but imma billi jżid il-kwalità ta' ħajja tal-Maltin u ta' min jgħix Malta. Intant, NetNews tkellem ukoll ma' chairperson tal-Anti-Poverty Forum Noel Sherry fejn ikkummenta dwar dak li analizzat din il-konferenza dwar jekk effettivament għandniex bżonn mudell ekonomiku ġdid. Il-bniedem qiegħed hemm biex isostni lill-ekonomija b'tali mod li l-livell ta' ħajja tal-individwi qed jonqos kemm minn aspett ta' saħħa, kemm minn ambjent ta' ambjent, kemm minn ambjent ta' leisure u rilassament, b'tali mod illi kważi ġejna f'sitwazzjoni li iktar ma għandek flus iktar tipprova tfittex illi jkollok il-flus. Xerri saħaq illi f'pajjiżna m'hawnx biss faqar materjali iżda anke dak soċjali. Għandek persuni u mhux wieħed u tnejn illi għalkemm għandhom il-flus u għandhom huma sta bene, però jinsabu mdejqin, jippruvaw hemm minnhom jikkommettu suwiċidju, hemm oħrajn li huma maħkumin minn addictions u minn vizzijiet oħrajn. Jiġifieri l-aspett soċjali li huwa riżultat ukoll tal-ekonomija li aħna kollha qegħdin fija huwa xi ħaġa wiesa li bniedem rid jara sew u jistudja. Preżenti għall-konferenza kien hemm ukoll ix-Shadow Minister tal-Partit Nazzjonalista Ivan Bartolo. Bil-konferenza tikkonferma dak illi il-Partit Nazzjonalista ilu jgħid xhur u snin illi il-mudell ekonomiku m'għandux jisfrutta l-bniedem iżda jħares b'rispett lejn id-dinjetà tiegħu waqt li jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-familji Maltin u Għawġin.